klip abbandunati sejna li ta' id-dinjita li jistħo ilo. ma dimma tistaxi s-sirreal ta' ekkifem nuqaz kbir ta' fondi. Dispjaċi Rosalind ta' ġus min l għall-Animali Abbandunati għalet ma' net news li għal kem mando mart idejali f fejn il-klip kunu jistaw jershu sa' kem xaħat jaddottom memx flus biex kunu jistaw jibnu l-post. Danek kif liktar ħaġa sempliċi bħal kaffa kapaġi tiġi ta' eluf ta' euro. Il-post se jkun jesa bejn 80 u 100 kelp u se jkollon kwarantina spizzerija kamra fejn ħaslu, kċina, post barra u ġawa fejn ikunu jistaw jilabu u kmamar fejn jinżammu. Il-bini baqalu diversi xol biex u kun fosthom fostom xol ta' dawl u lamara. mara. Għawnek sarħafna xolijiet, ġifiri poġġejna l-madum bajjadna. Sinċerament, bid min. minn radio station al santuario Rosalind għalet li mhux qed ikun hemm respons mixtieq għat-talba tal-għajnuna biex il klip ikun jistgħu jgħixu ħajja tajba. L-unika għajnuna li qed jirċivuha minn charity li għandhom fil-ħamru, ma dan ukollu dan żgur mhux biżejjed. Problema oħra li l-assoċjazzjoni qed issib hija kbir ta' volontiera. Rosalind stqarret maħna li ġili kunem biz volontir wieħed jew waħda jieħdu sib dawn il-klib kolla fis santwarju Biex wasanna dan il-punt infaqna ħafna flus. Il-rizorsi kulli kolla li kellna kolla fis santwarju u zajni U u wissanna bżon il-publiku li jajna u il-kumpanji li jajnuna. Għedin nofru il-li kollem isem tal-bord ikonna e isem tal-kumpanija fuq il-bord tagħna mal-main entrance tal santwarju għal donazzjoni ta' 1000 Bappel wieħed Brażalin tħeġġet biex flok wieħed jixtri imur fis-santwarju tagħhom jgħaddot l klieb ta' kuleta li għandhom. Bħalissa flok 20 telefonata kuljum ta' interess biex wieħed jgħaddotta qed ikun hemm 20 telefonata biex jintremew il-klieb il-klip u ma kolla klip u ma kolla zbiħ sa kelp abbandonat per otkun għat s-selva luħajtu min flok tħalliħġo santuario min flok triq u taddot taħ u t l-ħajja diċent li jisħuqlu ija ħjer ħħġa li tista taħmel lejna kreatura uħra sabiħa Il-nis u ma li jgħinu kemm mod volontarju u finanzjarju fil li l kumpaniji jistaw donazzjoni ta' 1000 euro u jitnaqqax li sem fil santwarju l-ġdid